Valerie Brinkat ta' 28 sena toqgħod l-isla nżammet arrestata wara tresqet il-qorti b'akkużi ta' serq minn fuq anzjan. Allegatament hija kienet tmur fid-dar tal-anzjan li għandu il fuq minn 70 sena għal atti sesswali u toħodlu 20 euro kull darba. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Sara Zerafa qalet li l-allegat vittma huwa persuna vulnerabbli li qgħod waħdu huwa dipendenti fuq oħtu. Hija spjegat li l-allegat serq seħħ meta oħtu kienet imsiefra għal xi żmien u ħallietlu xi flus f'daru. Allegatament kull darba li kienet tmur għandu kienet tgħidlu se tla' fuq sat-tojlit u kif kienet tkun fuq kienet toħodlu il-flus mill-kartiera. L-allegat vittma qal li l-flus mill-kartiera kienu qed jisparixxu. Fil-qorti ġie spjegat li l-anzjan spiċċa jmur jiġbed il-flus mill-bank għax kienet jispiċċa mingħajr flus. Mal-pulizija l-imputata li għandha problema bil-vizzju ta' droga qalet li kienet tmur id-dar tal-vittma sabiex taħsillu. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest tal-imputat minnaħa tagħha l-prosekuzzjoni ma qablitx minħabba li l-mara diġà kellha każijiet simili u nstabet ħatja fuqhom mill-qorti. Intqal ukoll li l-vittma irid jixed u għadu imbeżza li jerġa' jsibha wara biebu. Il-qorti mmexxija l-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest u ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma. L-imputata wieġbet li mhix ħatja għall-akkużi miġġuba kontrija. Omer Abdella Salih ta' 25 sena mill-Eritrea u li m'għandux post fejn jgħix, inżamm arrestat wara li fil-qorti ammetta li kellu fuq il-kokaina. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Brian Xwiereb spjegat li s-sibt kmieni filgħodu l-imputat kellu fil-pussess tiegħu il-kokaina f'San Ġiljan. Fil-qorti ġie spjegat ukoll li l-imputat kienet iġorr miegħu arma li taqtaw bil-ponta mingħajr liċenzja. Dan apparti li ġie akkużat ukoll b'ħajja ta' qass u vagabundaġġ. Il-prosekuzzjoni qalet li ż-żagħżugħ kellu ammont żgħir ta' droga u li din kienet għall-użu personali. Qalet ukoll li mal-pulizija huwa qal li jixtieq jerġa' jmur lura lejn pajjiżu. Il-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella qalet li s-sentenza se tingħata matul il-jum tat-tnejn.